Hello, kif intom wasalna l-aħħar program? Iva. Karlo, għasirit nemme? Jina niftakar l-ewwel darba li ġejt stajli isma. Għandi proposta nagħmluha flimkien. U inti bil-ewwel qed li iva, għamilt il-kuraġġ, għawejt li qalbi. Eżatt, U kien għal xulxin. vjaġġ ekku, vjaġġ vera sabiħ. Tallimna affarijiet ġodda, għamilna ħbiberiji ġodda. Ħafna. Jiġifieri kienet xi ħaġa li għalmenu kellha impatt pożittiv. Aħna l-antana kien li dejjem nitalmu x'nistgħu nagħmlu biex ikollna impatt pożittiv fuq l-ambjent. Ma fil-verità nisperaw li kien impatt pożittiv anki fuq il-mod kif taħsbuha intom, ħalli dejjem nagħmlu affarijiet li bihom inkunu qegħdin nieħdu ħsieb il-pjaneta tagħna x'waħda għandna wara kollox. Eżatt. Waħda u aħna rridu nieħdu ħsiebha. Ekku, u sfortunatament fil-ġenerazzjonijiet ta' qabilna mingħajr ma kienu jafu probabbli sar ħafna ħsara li issa diġà bdejna naraw il-bidu tagħha u li jekk mhux se nagħmlu xejn fuqhom ma tantx fadlilna żmien biex nieħdu azzjoni fuq diversi affarijiet. Eżatt. Karlo, illum iddeċidejt imma illi flok tagħmel xi ħaġa inti ħanġiblek tnejn min-nies miegħek u ħajamlu xi ħaġa huma. Eżatt. Issa, daw it-tnejn min-nies naħseb illi drajtuhom tajjeb matul is-sensiela tagħna li x'kienu magħna diversi drabi matul is-sensiela għandna lil Daniel Eżatt. illi kien ikellimna fuq kif nistgħu nirriċiklaw l-affarijiet u x'nistgħu nagħmlu bl-iskartana u għandna lil Dr. Sandra Ġusdarmanin illi s-soltu tkun qed tagħmel l-islots tagħha fuq il-bioloġija u l-ħajja marittima imma llum se nġaluhom ipinġu. Laqas huma ma kienu jafu llum x'inġewwaw li se jagħmlu hekk imma mbagħad qedtilhom isma' di-darba ħsibna li se nagħmlu hekk u fl-istess ħin xorta se jkunu qegħdin jagħtuna l-informazzjoni bħal drabi oħra. Eżatt. L-slots tagħhom mhux ħanamilhom jien imma. Le, kapaċi u koll għax inti bravu ħafna u koll. F'diversi affarijiet, irrit ngħid li inti tikteb il-kodba u koll barra li attur u koll u xek għaluli. Iva u koll. Efhem, nagħmel ħafna affarijiet. Social worker u koll. Eżatt, dik il-professjoni primarja tiegħi. Allura, qed tara kemm għandek talenti. Naħseb ta' imma jien ma noqgħodx noddhom. Le, mhux qed tużhom. Eżatt, ħaddimhom. Nużhom eżatt. Mela tiġi mmorru mill-ewwel dej Daniel u Sandra. Hello, Daniel. Boom. Hello, Sandra. Fl-aħħar tajta daqqa ta' siq il-putruna li. Ok, taf li qatt ma poġġejt fuqhom dawk? Ullum ix-xut jajta jiena, mhux tajjeb jiġifieri għamlu xi ħaġa. Kif intom, all right? Illum ġibnikom tagħmlu daqsxejn xi ħaġa differenti, però taħsibx li ħlistuha mill-informazzjoni li soltu tagħtu. Għajdilhom Karlo, se jkun qed jagħmlu. Mela, ħaġa l ċuħ qed nurhom minn beżżajr dik hija l-ewwel reazzjoni meta tkun qiegħed biex tagħmel xi ħaġa differenti mis-soltu, ovvjament. Mela, li ħajamlu għandhom dawn il-kaxxi. Ħanibdew minn hemm, intom ġieli żbajtu xi ħaġa jew le? Ma tantx. Ok. Nisbajt, imma ili daqxej issa. Top jiġifieri tagħmel xi ħaġa. Imma mhux dat-tip Le, ta' mhux dat-tip, le, iktar forsi ġi kont impenġi u ġi nagħmel xi crafts ma' tfal u hekk. di daqsxejn iktar avvanzata din Iva, il-ħaġa. Orrajt, tajjeb, mela ħadd tagħmlu tnejn flimkien. Eżatt, mhux ħajamlu affarijiet kbar, għandhom daw iż-żewġ kaxxi li huma kaxxi tal-inbit, bażikament kienu mormin u nġabru minn ġo skip. Salvajtom inti. Meta salvajnihom salvajna karozza sħiħa mimlija bihom, għax kienu letteralment lesti biex jinħarqu. Jasra. U li ħajsir bażikament ħajatu passati zeba u mbagħad ħajamlu d-dekupaġġ ġifieri daw. Illum ħadd tkun qegħdin tagħmlu xi ħaġa ġdida, forsi li tuża l-kolla u li twaħħal istampi hija xi ħaġa simili ħafna. Issa naraw f'liema livell qegħdin jiġifieri l-pinzel f'idejhom jekk jafu x'iżommu u kif se jagħmlu. Imma meta kont żgħir ġieli pinġejt xi ħaġa ġieli. Għalhekk tagħta Imma ili naqra. Kuraġġ biex ħanibdew mela. Mela, ħajibdew bil-kuluri l-bażiċi, ġifieri hawnhekk għandhom il-creams ħanużaw il-creams għall-parti ta' fuq. Ġifieri din għandna dil-kaxxa hawnhekk u ħajużaw il-cream għal fuq għax hawnhekk fejn ħanamlu d-dekupaġġ fil-parti ta' fuq. Jiena fil-fatt meta nagħmel id-dekupaġġ inħobb nuża sfond bajdani. Iva, u r-raġuni biex l-istampa ma tiskurax imbagħad bil-kulur li inti tkun għamilt taħt. Hawnhekk għandna ieħor il-krema mela waħda ntuha. Eżatt, waħda, brushes, waħda. U ħudu ħseb il-ħwejjeġ, tistgħu x'għamlu l-kmiem. Stenna, l-istampa taffiġiex, Sandra, xi twaħħala. L-istampa ħanamlu hawnhekk. Tajjeb, allura l-telespettaturi llum ikunu jistgħu jaraw ukoll pass pass u ma jaqtawx qalbhom għax kif qed naraw Sandra u Daniel qatt m'għamlu hekk. Issa, tibqax tħares lih, Daniel, tibda tfinġi mhux hekk? Eżatt.
Nifsħu l-bot, irrit ngħidilkom jiena, jiġifieri. U ħanibdew impinġu, però miskin illum il-Daniel ħantuħ biċċa xogħol iktar Iva, iva. minn tas-soltu, għax barra li rridu ħjot ipinġi. Mela, tiċċans għax jiena nħobb ngħidha di qed jippapra. Bdejna nqattru ftit. Ma ġara xejn. Ma ġara xejn. Sandra tista' tibda inti jekk kapaċi tmexxi ta' fuq hekk, biss jew il-wiċċ ta' ta' fuq fuq. biss? Allura sa kif mhux aħjar jiftħu ma biex ma jċabsux il-biċċa Sa li ħajamlu bat meta jiżwaw il-ġnub iżommu hawnhekk, imma kif inhi besa tużaw il-wiċċ. kollox aħna rridu. Eżatt, eżatt. Użhom eżatt. Ara, Daniel sab strateġija kif se jagħmilha, però għandi l-feeling li ħajbqalu ġemp abjaw, ġemp mhux miżbuħ jiena issa bil-mod ta' kif fetaħa. kif Ma se insomma, jagħmilha ħanaraw, Se jagħmilha wara. Jesperimenta. L-importanti li ma naqtawlhomx qalbu. Le, ħajibda. M'għandix dubju li ħajamlu biċċa xogħol sabiħa jiena, fil-verità. Issa, mela, Daniel, jiena mhux tanħallik taħrab mis-sitwazzjoni li tagħtina ftit informazzjoni wkoll. Sissa tkellimna fuq diversi suġġetti differenti u llum forsi qed nifukaw ftit fuq iż-żeba li qegħdin nużaw, kif x'namlu biha meta nispiċċaw nużawha, il-pnietel kif nieħdu ħsiebhom u x'naf jiena. It-tipi ta' żeba, ħanaraw Karlo ħna hawnhekk huma qed jużaw illum. Mela, iż-żeba li nuża jiena ġeneralment u li ntużat waqt il-programm hija chalk-based, ġifieri hija water-based. Ma fihiex kimika, ma fihiex solvents u bażikament il-prodotti li fiha huma kollha prodotti naturali. Allura Daniel, kif nistgħu ma jkollniex impatt biha jekk nkunu nagħmluha? Kif qal tajjeb huwa ġejjin minn prodotti naturali, ġifieri l-impatt fuq l-ambjent meta dan irridu ndisponu minnhom ħajkun ħafna inqas minn dawk iż-żebat li huma tradizzjonali li huma oil-based, eċetera. Ġifieri it-tajjeb tagħha hija li inti wkoll meta żidlu l-ilma dan tista' ukoll tnaqqas ħafna l-impatt anke meta inti pereżempju qed taħsel il-pniesel u jinżlu fid-drejn mhux qed jagħmlu daqshekk impatt negattiv. Jiġi bażikament tista' taħslu fis-sink tiegħek normali mingħajr ma jkollok impatt Eżatt, negattiv. fil-fatt il-pinsel biex jinħaslu minħabba din iż-żeba kull ma tuża jew liquid soap jew nkella bil-ma biss. Jiddependi mbagħad. Allura għax qabel jiena niftakar iż-żmien pereżempju fejn kien ikun hemm il-pnietel illi bil-forsi taħsilhom jew b'xi petrolju wara jew. Dik għax iż-żeba ovvjament kienet żeba ta' żejt. Eżatt. U dik ovvjament hija l-iktar waħda li tagħmel ħsara, ġifieri għandek ċertu kimika wkoll kien hemm żmien li kien ikollha ċomp fiha. Ġifieri dik hija importantissima li jekk għataw dik it-tip ta' żeba u rridu niddisponu minnha, importanti li ma tfawix il-borża sewda jew hawn min sfortunatament jitfaħħa fil-kampanja. Jew fil-ħamrija. Jew fil-ħamrija, hawn postijiet apposta li jistgħu li tista' toħodhom hemmhekk inti. Mbagħad dak jiġi trattat ħafna drabi jiġi esportat u jiġi trattat biex jagħmel inqas impatt negattiv fuq l-ambjent. Eżatt. Fil-fatt ħafna mill-żebat tradizzjonali li nafu bihom aħna llum il-ġurnata iċ-ċomp qataw kompletament. Fil-fatt anke qegħdin jeqilbu għal water-based imma bl-istess effetti li kienu jagħmlu għal 20 ta' snin. Għaliex irridu ngħidu li għabbażi ta' ilma m'hemmx biss iċ-chalk paint imma hemm ukoll. Hemm żebat oħrajn hemm bħal acrylic pereżempju. U żebat oħrajn li nistgħu nużaw anke żeba tal-ħajt pereżempju. Hemm ukoll żeba li hija plant-based, ġifieri li inti wkoll għandu Forsi l-aħjar waħda. Ekku, fil-fatt kont qed naqra wkoll li tista' litteralment meta inti qed l-estimina tista' wkoll titfaħħa fil-ħamrija biex jitgħin tkabbar il-pjanti li għandek. Teżistima u Malta xi ħaġa, Jiena d ma tqajtx magħha, ma. Ovvjament hekk aħna nibdew bħala konsumaturi nsaqsu għalija, ovvjament ikun hemm id-domanda allura jkollok is-supply. Jkun hemm id-domanda dejjem ikun hemm il-provvista eżatt. Interessanti, inti semmejt l-akrilik fil-fatt, Karlo. Importanti li meta nkunu qed nużaw il-pnietel, pereżempju, naħsluhom tajjeb, speċjalment qatt ma nħallu il-pinsel biż-żeba, speċjalment fil-każ tal-akrilik, għax jaqgħad jiċċappa u m'għandekx ċans taqala u xek. Mbagħad ikollok tal mill-pinsel kollox u allura dejjem nkunu qed inżidu l-iskart. Eżatt. Bażikament, dik hija l-iktar ħaġa importanti li għandna nagħmlu. Meta nużaw iż-żeba naħslu l-pinsel mill-ewwel. Ħafna drabi naraw min jagħmelhom jew ġew boros tal-plastiku jħallihom biż-żeba magħhom. Ma tistax tagħmel hekk u xejn. Jiena ma nissuġġerihiex u r-raġuni hija waħda. L-ewwel li l-pinsel jitqal.
Ġifieri inti meta użajt pinsel biż-żeba, iż-żeba ħatibqalek mal-pinsel u l-pinsel ħajitqal. Kif tibda tinxef iż-żeba mal-pinsel u mbagħad meta tiġi biex tisbuħ ħajobroxlok għax il-pinsel ikun qed jibbiss. Ġifieri l-iskop tal-pinsel u li inti għandek ix-xara ħafifa biżejjed biex inti tmexxi U tħallin asmarki u kollu għax inti meta tibda tiżbuħha. Speċjalment jekk ma tkunx tħobb id-daqqa tal-pinsel. Eżatt, biex tevita d-daqqa tal-pinsel tagħmel ftit żeba mal-pinsel u tmexxija kemm itik. U kif għandna naħsluh pinsel? Pereżempju nazzuh kollu ġol ilma jew bidejna. Mela, jiena li nagħmel fil-fatt dal-pinsell huwa naqra perfett. Imma xorta jintuża u xejn. Jintuża dan għandu. Nistgħu naqtawhomlu daw Iva dawk jistgħu jinqataw, ovvjament ma nitfgħuhomx imbagħad ġo-sink mal-ilma. Għax ħafna minnhom ikunu sintetiċi wkoll il-fibri mhux hekk. Dawn hemm pnitzel u pnitzel, hemm dawk li huma sintetiċi u hemm dawk li huma xar naturali. U hemm li mħaltin ukoll. U hemm minnhom li huma mħaltin ovvjament minħabba ċertu affarijiet li ċertu effetti li trid toħloq. Issa, dal-pinsell għandu 3 snin, ġifiri bażikament. Ilu 3 snin jinħadem dal-pinsell. Fatt, għaw fuq kien attont. It-tikel. U t-tikel bil-ħidma. Pero jibqaw tajbin, jek tibżaljom mux tamlu bħali, ġifiri kelli dal-pinsell u beda jaqalu ix-xar tiegħu fil-fatt se jkolli niddisponu minnu. Sfortunatament, x'għamilt ħażin Karlo hawnhekk taħseb? Mela, waħda mir-raġuniti jew ħallejtu ħafna fl-ilma biex tlaq iż-żeba, jew inkella ħallejtlu ż-żeba miegħu. Allura meta iż-żeba meta tiġi hawnhekk fit-tarf. Jien naħseb li f'dal-każ partikolari kont ħallejtu ħafna fl-ilma, tfajtu hemm fil-għaxija u ħallejtu hekk m'għandniex nagħmlu hekk u għaliex jekk iddaħħal ix-xaqja tinwaħħal b'ċertu tip ta' kolla. Allura il-kolla li jkollu, ovvjament, jekk tħallih ġol ilma dik tinħal u titlaq. Pero xorta salvajtlu ta' biċċa, jiġifieri xorta ħanibqa' nużah naħseb. Almenu ma narmux minnu. Biex naħsluhom, jiena li nagħmel ftit sapun tal-platti fuq id. Il-ma kiesaħ jew s-sum? Fitel. Nistgħu nużaw wkoll illum jekk niftħu l-ilma kiesaħ tal-vit joħroġ fitel mill-ewwel minħabba sħana. Nagħmel ftit ilma, is-sapun u l-ilma, norok il-pinsel mal-palla ta' idi u mbagħad il-laħlaħ taħt il-vit. Jiena nħobb ukoll nagħmel ekonomija fuq l-ilma li nuża, ġifieri ma niftaħx il-vit u nħalli ħaddej. L-ewwel ma nagħmel kemm jista' jkun indaħħal is-sapun ġo x-xara biex mbagħad kemm il-laħlaħ biss. Ekku. Biex ma nħallix il-vit. Importanti li ma naħlux ilma, Eżatt. Ġifieri. Importanti kemm inħallu himdendel rasu l-isfel. Importanti ma nħallux fuq ix-xar għax inkella x-xar jitgħawweġ. Eżatt. U jekk impoġġu hekk jiġri bħal maġra li hawnhekk fit-tarf hawnhekk tinnota qisu rabba ftit sadi għax dejjem kien hemm l-ilma li joqgħod fuq. Eżatt, tħalli himdendel. Ħafna minnhom ikollhom fil-fatt toqba apposta biex tkun tista' dendel minna. Eżatt. Magħmulin hekk apposta biex. Però Daniel konna qed nitkellmu fuq iż-żeba u għattilna illi qatt m'għandna narmuha fil-borża sewda. Jiġri dik l-iktar ħaġa importanti mhux hekk? Importanti ħafna ovvjament. Il-borża sewda qed tispiċċa ġewwa misbla, ġewwa art, u inti mbagħad ovvjament meta tinfetaħ il-borża joħroġ dak iż-żeba jibqa' dieħel ġewwa l-ħamrija jista' jkun jinżel ukoll fl-ilma tal-pjan, ovvjament ikun qed jikkontamina l-ilma li aħna nispiċċaw nixorbu jew nużaw għall-agrikoltura. Allura x'għandna nagħmlu biha? Għaw siti apposta li inti minflok taqbad u titfaħu fil-borża sewda toħodhom dawn is-siti qegħdin f'Malta u Għawdex u dawn jiġu storjati f'postijiet apposta biex ovvjament ma jkunx hemm leaks u jekk ikun hemm bżonn dawn jiġu esportati skont it-tip ta' żeba u jiġu trattati biex ovvjament jiġu disponuti. Daw is-siti huma l-istess siti fejn aħna nieħdu l-oġġetti l-iskart il-goff, l-iskart goff. U kollek ġifieri żeba dejjem irridu nieħdu hemmhekk. Anki jekk ikollok landa li spiċċajta u jisa nixfet. Iva, importanti, għax inti xorta tista' tagħmel. Għaqdet iż-żeba. Xorta tista' tagħmellek impatt negattiv fuq l-ambjent ovvjament. Ukoll jekk inti m'għandekx karozza ma tistax tmur, għandek is-servizz ukoll tal-bulky refuse ġewwa l-kunsilli lokali, tista' ċempillhom u dawn ikollok ammont ta' lanet u jistgħu jiġbruhomlok mingħajr ma tħallas xejn ġifieri huwa servizz b'xejn għar-residenti. Jew inkella jista' joblu bħalma nagħmel jiena l-lanet taż-żeba qed inġemagħhom kollha biex imbagħad nagħmilhom upcycled. Iva. Kif tantafhom imma minn ġewwa tħollhom? Minn ġewwa l-ewwel nagħmel ftit misħun ħallih joqgħod u mbagħad norok bil-mod l-ewwel ħaġa li nagħmel jekk ikolli
zeba maquda, inneħħija, nagħmilha ġo karta u nħallija. Biex imbagħad kemm jista' jkun ikolli ammont biżjed biex inkun nista' mbagħad Tmur toħodhom flimkien. Eżatt, noħodhom flimkien, mod ġejser ovvjament. U x'beħsbek tagħmel allura f'dan Namel pozza l-pjanti intaqab taħt, per eżempju, namellhom bil-kulur, jew bid-dekupaġġ, namel ukoll karus, nuża wkoll biex nagħmel il-fairy lights dak id-dawl irqiq intaqabhom u ndaħħal id-dawl ġofih biex imbagħad fil-għaxija ġol bitħa joħolqu effett sabiħ. Ġetik il-bitħa fiħdimna il-program, l-opening tal-program tagħna ma xieħlew. Għalhekk jgħidu isma' l-ħobs tieħel min jaffiklu, mhux hekk. Ħafna idejat. Kif marru għajt? Lestew anka Daniel hemm minn kelli kien qiegħed jitkellem jiġifieri. L-ewwel fażi jidher li irnexxew. Sandra kienet ħafna iktar kawta biex toqgħod attenta ma tolqod. Daniel qabeż naqra mill-lajn jiġifieri. Imissa anka il-ganġetta għaw fejtala iġifiri mux ġeja gold. Ma jimpurtax. Pero Daniel, mux ħazi. Taf ġiġri li jara, Daniel ġallu bħali, jibdejn għala ftit suf tal-lana. Dak tneħħi humbat ovvjament ma tkun qed taħdem jew kalla tal jinxef u kemm timbuttaħ naqra b'subajk. Tajjeb, imma jina n-nervja meta jiġri li jek. Se nifqu għal ftit momenti ta' riklami, ibqaw maħna. Jina iċċalaqt minn ħdejhom u ħallejthom ftit waħedhom għaliex imma għaddej ħafna ċajt jiġifieri u kollha jaqbdu ma' xulxin minn għamel xiex il-kaxxa ta' Daniel ma setax tinfetaħ għax iż-żeba waħditlu mal-biċċa ta' taħt. Sandra qaltlu li ma tafx imma fil-verità taf ħafna iktar minnu allura. Imma insomma, nkomplu magħhom minn ftit oħra x'wasal il-mument illaqakom għall-mistiedna tiegħi. Issa illi hija Elaine Germani, il-Viċi President Anzjan tal-MUT u fil-fatt chairperson ukoll tal-Fondazzjoni Satar. U allura llum se nkun qegħdin nitkellmu dwar il-magazine Satar. Naħseb illi dan iqanqal ħafna memorji għat-telespettaturi tagħna Elaine fil-fatt anki lili għaliex niftakarni kemm kont inkun ħerqana biex kull xahar ikolli din ir-rivista f'idejja kien ikollha ħafna affarijiet interessanti fil-fatt hawnhekk għandna xi ftit minn dawk passati u qed naraf xi stampi illi fihom ukoll. Is-Satar kien ilu wieqaf għal mill-2016 fil-fatt, imma dis-sena ħajalaq 50 sena. F'jannar li ġej jalaq 50 sena fil-fatt. Is-sena d-dieħla. Eżatt, bidu tas-sena d-dieħla. Wow! Però din il-fondazzjoni x'tagħmel eżatt? Mela, Fondazzjoni Satar twaqfet ftit ta' xurilu issa. Hija fondazzjoni fih dan il-Malta Union of Teachers. Il-Malta Union of Teachers, l-MUT, għandha rwol doppju. Għandha rwol li huwa trade unionistiku, li huwa l-iktar li jagħmel ħoss, l-iktar li jafu bih in-nies. Però għandna wkoll ir-rwol li huwa professjonali fejn jieħdu ħsieb il-professjoni tal-għalliema. U Fondazzjoni Satar twaqfet fil-fatt blan illi tieħu ħsieb dan ir-rwol li ssaħħaħ ir-rwol professjonali tal-MUT. U fost il-ħafna servizzi li se nagħmlu bħala fondazzjoni li ħankunu qegħdin noffru għandna pereżempju korsijiet tal-għalliema, lectures, riċerka, għandna librerija, pubblikazzjonijiet differenti. Da kollox b'xejn. Iva, huwa kollox b'xejn. U huwa miftuħ għal kulħadd, jiġifieri mhuwiex servizz li miftuħ biss għall-edukaturi, huwa miftuħ għal kulħadd. U fost dawn is-servizzi li ħankunu qegħdin noffru anke biex nieħdu ħsieb ukoll ir-rwol edukattiv in ġenerali, anke nieħdu ħsieb l-istudent, se nkunu qegħdin nerġgħu nippubblikaw is-Satar. Jiġifieri dik hija xi ħaġa li fil-fatt qed inħossu li hemm ħafna stennija għaliha qed nisimgħu mingħand ħafna nies il-kummenti li għaddejt inti jiena niftakru meta kont żgħira kont nistenni. Se jkolli nieħu wieħed għaliex verament kont inħares il-qudiem. U fil-fatt bħalissa għadna kemm għamilna fi żmien il-pandemija il-Fondazzjoni Satar għandha portal tagħha li huwa satar.org.mp. Ir-reġistrazzjoni fil-portal hija b'xejn, jiġifieri once li inti tidħol bħala membru fil-portal tirreġistra hemmhekk, inti għandek aċċess għas-servizzi kollha ta' Satar, ta' Fondazzjoni Satar fosthom għamilna eżerċizzju fejn libna b'mod digitali l-edizzjonijiet kollha ta' Satar passati. U għalhekk stidinkom hawnhekk jiena għaliex il-programm tagħna kellu xejra ambjentali u din id-darba s-Satar mhux se jibqa' fil-format li nafu aħna kif qed tispjega tajjeb Elaine. Din id-darba se tistgħu tkunu taċċessawh
online. Ekku, ġifiri Mod digitali. biex taċċessa Satar, persuna li trid tagħmel hija li tidħol fil-website li hija satar.org.mt, qed narawha tirreġistra, miktuba bħalissa. ir-reġistrazzjoni hija bxejn. Once li inti tidħol membru, wieħed mis-servizzi lejn il-membri huwa l-aċċess għall edizzjonijiet passati kollha ta' Satar, ġifieri kellna nies pereżempju li diġà daħlu fil-website u jgħidulna jiena kont ktibt artiklu f'Satar, jiena kont battitra, jiena kont kienu pubblikaw li ċajta, mort u sibtom. Ġifieri il-nies qegħdin jieħdu biċċa xogħol kbira biex tellajtu dak il-materjal kbira. kollu. Ħadna daqsxejn l-opportunità tal-pandemija fejn kellna ħafna servizzi li kienu qegħdin jinqalbu online u aħna ħadna dik iċ-ċans u s-servizzi issa l-edizzjonijiet qegħdin kollha hemmhekk. Xi ħaġa oħra li żidna barra li poġġejna l-edizzjonijiet online, tlabna wkoll lill-membri tagħna u anki lil xi awturi li kienu jikkontribwixxu f'Satar biex rawna ċerti siltiet ta' Satar. Jiġifieri issa tista' tidħol ukoll fil-website hemmhekk hemm icons li juru li f'dik il-parti hija moqrija u inti tista' toqgħod tisma' l-artiklu u segwih fuq da. Hija servizz li ntlaqa tajjeb ħafna dan fil-fatt li qegħdin naraw hemmhekk. Huwa il-page fejn inti tista' tisma' siltiet differenti minn Satar. Li qegħdin nitolbu wkoll jekk hemm nies li jixtiequ li jaqraw xi siltiet jidħlu ukoll fil-portal u hemmhekk ikollhom aċċess għal kif jistgħu jikkontribwixxu permezz li jaqraw siltiet oħra huma minn Satar passati. Naf li qed tagħmlu wkoll sejħa l-kontributuri, ġifieri min ikollu xi materjal, x'tip ta' materjal irid ikun? Mela, kif spjegajt inti wkoll bħalissa għaddejjin bi preparamenti kbar biex fil-ġimgħat li ġejjin jerġa' joħroġ Satar verżjoni ġdida. Il-verżjoni li ħatkun qed toħroġ issa hija verżjoni kompletament diġitali, ġifieri se tkun kollha online, again fuq il-website, u hemmhekk imbagħad se jkollna formati għall-primarja l-ewwel parti għal Satar se jkun immirat direttament għall klassijiet tal-primarja. Wieħed mill-feedback li kellna meta kien joħroġ Satar fil-passat kien li kien jipprova jolqot firxa wiesa ta' tfal. U l-etajiet varjaw ħafna, l-interessi ta' tfal varjaw ħafna. Allura din id-darba se nippruvaw li Satar naqsmuh. Ikonna parti għall-primarja u parti għas-sekondarja. Fl-istess edizzjoni? Le. L-edizzjonijiet se jkunu tnejn separati. Alright. Li ħanibdew bihom fil-ġimgħat li ġejjin huwa il-verżjoni għall-primarja. Sewwa. Mela hemmhekk se jkollna verżjoni għall-primarja u bħalissa kif qed inti wkoll qegħdin nagħmlu sejħiet anke għal min jixtieq jikkontribwixxi f'Satar. Mela persuni li jixtiequ jibgħatu artiklu, storja, poezija, tpinġijiet, jew inkella pereżempju entitajiet li jixtiequ li jikkontribwixxu anki huma bħala entità biex waslu l-messaġġ tagħhom jew permezz ta' kampanji fis-Satar. Huwa mezz għalihom kif ikunu jistgħu jidħlu fl-iskejjel u jaslu għand it-tfal tagħna. U naħseb li se jkollkom ukoll anke rispons għal din ħaġa għaliex hawn ħafna NGOs ukoll li jagħmlu xogħol validu ħafna, kellna ċans niltaqgħu anki ma' wħud minnhom fil-programm tagħna li jistgħu jagħtu dan il-kontribut. Però il-fondazzjoni kif edna għandha ħafna doveri oħra. Dan huwa biss wieħed minnhom. Però Satar din id-darba huwa l-qofol. Anke l-isem tal-fondazzjoni mhux kombinazzjoni li għażilna Satar. Satar għandu valur kulturali. U issa ħajkun qed jieħu ftit iktar ħsieb l-ambjent ukoll għaliex flok se jiġi stampat fuq il-karta għalkemm il-karta li toġobni ta' stampata, imma naturalment biex anki naqsu l-użu tal-karti, is-Satar issa se jkun fuq mod diġitali u jkun aċċessibbli għal kulħadd, jiġifieri mhumiex għall-istudenti u għall-għalliema biss u x'hekk. Ekku, fil-fatt l-ambjent kien dejjem importanti għal Satar, insemmu pereżempju l-karattru ta' Xummiemu li ħareġ mill-istejjer ta' Satar. U saru kampanji kbar. U anki issa qegħdin nerġgħu nħajru entitajiet li għandhom għal-qalbhom l-ambjent biex ikun jistgħu jikkontribwixxu f'Satar u kif qed ngħidu jaslu fl-iskejjel tagħna u jaslu fit-tfal, għand-tfal. L-ambjent hekk irridu nipproteġuh billi nqajmu kuxjenza anke kif għamilna permezz ta' dan il-programm u anke għandna din l-opportunità li min għandu għal-qalbu l-ambjent jista' javviċina lis-Satar skont l-informazzjoni li għadha kif tatna l-Elaine u hemmhekk ikun jista' jikkontribwixxi wkoll. Elaine, grazzi tal-ħin tiegħek, jiena se nofrilek dik il-qalb żgħira li għandna hemmhekk bħala ringrazzjament tal-li ġejt hawnhekk
prepara il Karlo u tista' żomma tifkira tagħna. Grazzi ħafna. Grazzi lejn, jiena ħajkolli nħallik ħana daqsxejn x'qed jagħmlu n-naħa l-oħra ta' x'naħseb jiena. Imma mhix ix-xogħol. Veru, kemm qed inkwiet qed ngħid. Kont qed nosserva d-differenza bej iż-żewġ suġġetti li għandi quddiem. U f'liema konklużjoni wasalt? Li għad-dottoressa xi ħaġa relaxing u tibbex għadet attenta kif tagħmel l-outline u hekk. U din qed inħoss ħafna stress. Iva, ħafna panik li il-qatemmek kif ħanirranġaħ dik kif ħanamilha. Le, bħala xogħol tajjeb ħafna. Ma jimpurtax inbilli naqbżu lines jew ifhem. Skont kemm tkun bil-Malti ngħidulu pitma. Perfezzjonist. Perfezzjonist. Jiena l-kelma jużaw ħafna fuq, jgħalek nuża. U ħankunu qegħdin nirranġaw, ġifieri ċertu affarijiet ħankunu qegħdin nirranġawhom jew bis-sanding, biex katlar, jew bid-dry brushing, jew bil-brown wax. Ġifieri dawk l-affarijiet għalkemm naħsbu li huma daqshekk Komplikata l-ħaġa, ma nara. Anzi, imma da ta' sandpaper u hekk vera tirranġalkom l-iżbalji kollha. Id-nobit kollha. X'sibtu l-iktar hekk ta' sfida s'issa? Sissa rajt, qed nuħodha bħala ħaġa ta' rilassament wara ġurnata ħafna affarijiet. Nagħmel qed nuħodha bħala Inti relaxing. wkoll, inti naħseb barra l-laqat li kollok fil-ġurnata normali u l-istress ta' dawk il-laqat, sandek naqra stressa u Ivi. Jiġifieri naħseb l-effett vera oppost bejn itkom it-tnejn. Inti x'sibt l-iktar sfida Li Daniel? ma nċappas idejja. Insomma, ma ta' tnej għandhom naqra. Jiena ma Importanti sarajx ma ċappas lili. Jiena ma missejx b'nisa xorta ċappas. Mela qed beżawni dan naħseb aħjar inqum minnaw jiena. Insomma, ħanifqu għal ftit momenti ħanaraw liema kumpaniji tawna l-appoġġ tagħhom matul is-sensiela ta' Bali. Wara li smajna fuq rivista tas-Satar jiena ġejt lura hawnhekk aħan ngħidlek jidru sbieħ il-kaxxi. Iva, ta' Ġifi għamlu biċċa xogħol tajba, sabiħa. Issa iridu jażlu l-istampa u xejn. Xi miss Eżatt. Karlo? Mela, Sandra għażlet tal-beach. Sandra biologa marittima u allura hux bla dubju għażlet stampa illi għandha x'taqsam mal-baħar. U Daniel? Jina għazilt stampa bil-ċikkolata. U l-kulur favorit tiegħi l-oranġo, ġifieri għalhekk. Aħna ġibni l-kanka siġġijiet il-patruni tagħna oranġo tara kemm il-qatna affarijiet hawnhekk. Issa, hawnhekk naħseb ħajbda l-panik. Ta' vera. Eżatt, issa. M'hemmx għalfejn tippanikjaw, kemm tpoġġu l-karta u taraw fejn tridu tpoġġuha, fejn triduha toqgħod, li ma partijiet minnha ħatkun qed tuża, il-dekopaġġ ħajjeħel fuq il-wiċċ biss f'dan l-istadju, ġifieri ġas kemm nodu hawnhekk it-tarf tara li Ta' Daniel se tkun iktar diffiċli, għax waħda qiegħda għat-tul u l-oħra qiegħda minn duda. U ta' Daniel miskiħa tiġi qasira, sta se ma jagħmel. jimpurtax issa Daniel jew jaqbad tarf iżomma hekk u jibda minn tarf u jħalli il-geb kollha vojta fuq naħa. U mbagħad nirranġaw aħna. Jew inkella tinħadem, eżatt, tista' tinħadem dak il-mod. Toġbok iktar hekk La Daniel. tkun sħiħa ħjar, u naħseb. Għara għandek il-qalb ta' ċikolata, hawnhekk ara tista' tagħmilha bil-qalb ta' ċikolata. All right. Jew xi tħobb il-kafe jew il-gallettina. ċikolata nippreferi. Jew il-cupcake ara. Eżatt. Ċikolata jekk mela dik. Iva, naħseb wasalna wkoll. Mela, issa kull ma tridu tagħmlu għandkom il-kollha ħdejkom u il-pinsel kull ma trid tagħmel mela ħanurik ftit fuq ta' Sandra, kull ma trid tagħmel naqra kollha mal-pinsel. Iżżomm il-karta kif inhi u tibda tmexxi l-karta minn nofs il-barra. Ġifieri taħt mhux se jagħmlu Le, kollha. taħt m'hemmx għalfejn, għax peress li hija rice paper u tassorbi ħafna, kemm inqabdu il-karta hekk kif inhi ġew ma tiċċaqlaqx. Ġifieri qastaq tagħha minn qabel din. Le, m'hemmx għalfejn għax imbagħad ħanixkatlawha. Inneħħula t-tarf tagħha bil-sandpaper. L-iktar ħaġa li tista' tmur żmerġ li tafsu żejjed u titqatta l-karta, jiġifieri kemm jista' jkun. Ma peress li rice paper titqatta Kun inqas. naqafini ma. Mela, Daniel tista' tibda. Nibda. Għandek il-pinsel. Sandra bdiet u għaddejja. Inti wkoll ta' Sandra bdejt. Max Daniel qiegħed il-bot. Daniel, titnibdi l-ekina, Daniel ħad ibdinti minn Għan nipprovaw nofs, nibda ibda jien. minn nofs, ek. Tittafas,
tija ċans tixxarrab, ħalli tkun tista' tibda teħel. Qed tħossha teħel? Iva. Qed tinduna li qed teħel. Ekku. Issa nagħmlu naqra minn hawn, mhux dejjem naħa waħda qed tara kemm brava. Eżatt. Użit il-kollha biex kemm issa jkun il-karta tixxarrab u teħellek iktar. Mela, aħna ħnafdawkom faċli. tkomplu bil-proġett. Ħalli nitkellmu ftit fuq il-buzzword tal-lum. Il-buzzword Iva. tal-lum hija Refurbish. Bażikament il-kelma refurbish iġibna l-ewwel ħsieb li jiġina għandna kamra u rridu nibdluha kompletament. Ħafna drabi l-ewwel ħaġa li nagħmlu nibdew naraw il-showrooms, il-magazines u x'inhu trendy u x'inhu moda bħalissa mingħajr ma nagħtu każ l-impatt li nkunu qegħdin noħolqu aħna meta nkunu qegħdin nbidlu kollox. X'inhu moda bħalissa huwa li ssir kontemporanju fejn inti għandek leġis kollox plain, kollox sharp, ġifri m'għandekx tondjaturi, eccetera. Il-kuluri huma bażiċi fej dil-moda ta' bħalissa. Dil-moda ta' bħalissa. Il-kuluri huma bażiċi imma qed tidħol it-trend nordika. Issa, it-trend nordika apparti l-kuluri huma soft. Tal-perlini. Eżatt. Qed jidħol ukoll l-element tas-sorpriża. Ġinti jkollok kamra, tuża biċ-ċamara li kienet sa tkun mormija jew li dubbajta minn ximkien u tisbuħa b'kulur vera li jkun jispikka. Pereżempju, għandek kamra li hija bbażata fuq l-injam u fuq il-gris u fuq l-abjad, u mbagħad tagħmel biċ-ċamara jew ħamra jew blu li tkun is-sorpriża tal-kamra. Bażikament tkun l-attrazzjoni ta' dik il-kamra meta inti tkun fiha. Qed jagħmlu ħafna din ħaġa. Iva, di saret qiegħda tkun trend u it-trend bdiet ukoll minħabba il-COVID. Għax ħafna niżdu. Beda jesperimenta. Beda jesperimenta, allura flok darba kellek l-esperti li jagħtu pariri lin-nies x'għandhom jagħmlu fid-dar tagħhom kienu n-nies juru lill-esperti huma x'jixtiequ. Allura hemmhekk it-trend bdiet ejja naraw in-nies, eżatt, ejja naraw in-nies jixtiequ x'inhu ma jagħmlu u noħolquha bħala moda. Interessanti. Għara mixin tajjeb, eh? Iva. Wow, proset, biċċa xogħol tajba miltu. Eżatt fil-ħin l-estej Daniel, għax wasal il-ħin illi mmorru niżlu il-batteriji. Waħala tajjeb, le? Iva. Sandra wkoll, issa inti tista' tkompli ma' Sandra tirranġaqax minn ftit ieħor se nisraqlek il-Sandra. Alright. Imma issa nisraq ftit il-Daniel ħalli immorru niżlu l-beċis tiftakar li konna qegħdin niġbruhom. Ekku. Mela, hawnhekk aħna diġà ħarmajna il-miżin, lest. Iva. U għanna il-kontenitur li fih konna qegħdin namlu il-batteriji. Mela, bażikament qed naraw li ġbartna bejwet u ieħor 10 kilos li meta tikkalkula. Hemmhekk qed naraw 11.2. Imma il-bin jiżen 1.2 ġifieri Sewwa. 1.2 kilos. Bejwet u ieħor ġifieri qisu għandna 10 kilos li hemmhekk f'dak il-bin bejwet u ieħor għandek qisu kważi 500 batterija. Ġifieri bażikament tul dawn il-programmi rnexxielna nifrankaw 500 batterija milli jispiċċaw ġol borza sewda. Fi 13 il-ġimgħa jiġifieri, il-mistednin tagħna ġabu. Però taf x'ħadd gost Daniel illi ħafna minnhom meta ġew ġabu ammont mhux ħażin magħhom u kienu diġà bdew inixxu laċtu ħafna minnhom dak ifisser illi kienu ilhom għandhom mhux ħażin u xorta ma ramewhomx. Jiġifieri sabiħ li tissapporti ftit tiġbor ammont u mbagħad fejn tista' toħodhom Daniel. Għandek ovvjament ħafna postijiet, għandek l-iskejjel qed jagħmlu kampanja estensiva, għandek stationery, supermarkets, kunsili lokali, uffiċini wkoll konna ħafna rikwesta l-uffiċini biex jiġbru daw il-batteriji. Ġifieri fejt, ma tantx hemm skużi li ħatarmihom fil-borza sewda u għaliex m'għandniex infakruhom daqsxejn għaliex m'għandniex narmuhom fil-borza sewda. Importanti ħafna x'ovvjament jagħmel ħafna ħsar l-ambjent. Kif għattajjeb inti jibda ħireġ dak il-likwidu li dak il-likwidu jekk ħajspiċċa fil-ħamrija ħajoħloq problemi fil-ħamrija li hekk ovvjament qed nużaw għarraba tagħna biex nġibu l-ikel, ħankun qed nagħmlu ħsara lil nfusna wkoll. Ovvjament jista' jkun jiżillek fil-ma tal-pjan u joħloqlok problema fil-ma tal-pjan. Għax dik li rridu niftakru, meta inti armejt xi ħaġa mhux kif suppost, kif qal Daniel, fl-aħħar mill-aħħar dik xi ħaġa hemm ċans kbir li se tispiċċa fil-platt tiegħek.
għax tkun ġita sorbita mill-ħaxix kif qed jgħid Daniel, jew inkella fil-każ ta' meta nitkellmu ma' Sandra mill-ħut li imbagħad tiklu inti u dawk il-sustanzi tossiċi li jkunu ħarġu minn dawn l-affarijiet jispiċċaw ġo ġisimna wkoll. U allura importanti li nieħdu ftit paċenzja nerfawhom x'imkien ġo garax x'imkien u meta nsibu l-opportunità infittxu fejn għandna nieħduhom u noħduhom. Mela 10 kilos batteries bejwet uħar 500 waħda minn il-mistidna tagħna l-għannu li naqsu kemm jista' jkun ma nużawx batteries imma jekk nużawhom niddisponu minnhom kif suppost. Ftit momenti ta' riklami jibqgħu magħna għaliex imbagħad ma' Sandra se nitkellmu dwar suġġett interessanti il-plastik imma fil-verità se nitkellmu dwar dawk li ngħidulhom microplastics, in-nurdles. Lura magħna għal din l-aħħar edizzjoni tal-programm Vale, wasanna verament fl-aħħar tal-programm, però mhux qabel ma nara x'għamiltu u nitkellem ma' Sandra fuq il-microplastics. Mela, Sandra ġiet ħdejja għax nkunu qegħdin nitkellmu dwar il-microplastics. U l-Daniel issa tfajnih naqra repat teacher ħalli jkollu daqsxejn iktar gwida. Personal attention. Daqsxejn privat. Mela, din hija l-kaxxa ta' Daniel. Sabiħa, uża żewġ kuluri iva, huwa hekk il-dekupaġġ li għamel fil-wiċċ, ġi tajjeb ħafna u anke ta' Sandra ġiet vera tajjeb id-dekupaġġ. Daw basikament huma x-xogħol li jagħmlu s'issa. Issa ħankun qed nur il-Daniel kif jagħmel id-dry brushing. Good luck. Thank you. U le ħafif. Tajjeb. Mela, għajdu x'irid jagħmel. Mela, naqra żeba, vera ftit, u mbagħad timsaħ iż-żejjed, mhux mal-qmis imma ma' ċarruta. U mbagħad kemm tagħti bil-pinsel ħafif. U fejn laqgħa ħabar. Eżatt, biex joħorġu daw id-daqqiet ħfief. Missa mhux ħatamil il-winti sewwa. Le, jiena qed nuri kif biss. Aħna jiena u Sandra ħankunu qed nitkellmu ħanafdawkom imma rridu naraw il-Daniel jagħmilha wkoll. Bat wara tagħmel tagħha Sandra. Sandra, aħna ħankunu qegħdin nitkellmu fuq il-microplastics, u ġvera. X'inhuma dawn il-microplastics? Meta nitkellmu fuq microplastics qed nitkellmu fuq biċċiet tal-plastik li huma iżgħar minn 5 mm bħala das. Sewwa. Jiġifieri qed nitkellmu fuq biċċiet verament żgħar. Eżempju ta' microplastics hemm ħafna. Fosthom pereżempju l-importanti wieħed jiftakar ukoll li l-plastik meta jispiċċa fl-ambjent dan ma jisparixxix. Qatt. Le, li jiġri huwa jinkiser biċċa dejjem iżgħar u iżgħar u iżgħar. Imma jibqa' hemm. Eżatt, imma jibqa' hemmhekk. Allura mbagħad meta jsir biċċiet żgħar ħafna ngħidulhom microplastics. Issa barra minn hekk imbagħad hemm dawk li ngħidulhom in-nurdles. In-nurdles huma tipi ta' microplastics li jisom blalin, infatti għandi xi ftit hawnhekk nista' norihom ukoll. Illi dawn jintużaw biex jimmanifatturaw l-affarijiet tal-plastik. Isom zibeġ żgħar ikun. Fil-fatt jixbħu ħafna il-bajt tal-ħut kif tista' tara. Dawn issibhom anki kuluri differenti. Ġifieri tista' ssib minnhom li jkunu ċari ħafna u mbagħad hemm oħrajn ħampoġilek waħda oħra hawnhekk ara kemm hija skura ħdej l-oħrajn. Dik ifisser li dik ilha fl-ilma mhux ħażin u assorbiet ħafna kimiċi. Iktar ma tkun skura, iktar ma tkun skura. Eżatt, ġifieri immaġina inti għandek ħuta, taħsibha li dik hija xi bajda ta' xi ħut oħra, tikola, barra li qed tikol il-plastik illi ovvjament m'għandux mhux nutrittiv. U jibqa' dejjem fl-istonku tagħha. Eżatt, li għandek huwa tista' barra li se jblokkala ġifieri l-apparat diġestiv tal-ħuta li għandu wkoll hija li qed tieħu wkoll ċertu tossini li jistgħu jagħmlu ħsara anke lill-ħuta wkoll. Issa barra minn dawn il-nurdles jeżistu. U daw x'inhuma ma minn fejn oriġinaw? Il-nurdles jiġu dawn huma jintużaw biex jagħmlu affarijiet tal-plastik, bħal pereżempju ġugarelli, il-materja prima, eżatt. Dawn huma jinġarru biex minn posta l-ieħor jkun hemm biex jagħmlu xi xkien minnhom. Eżatt, daw jinxterdu ġifieri jkun hemm spillage pereżempju minnhom u daw eventwalment jispiċċaw fil-baħar. Jinġarru mal-kurrent u jispiċċaw eventwalment fuq il-bajja. U nista' ngħidilkom li jiena konxja ħafna minn din il-biċċa tax-xogħol u fil-bajjiet meta inti tħares lejn ir-ramel se ssibu żgur minn daw in-nurdles. Fil-fatt jiena xi kultant noqgħod niġborhom. Infatti miegħi daw ġibt erba' containers għax il-bieraħ mort il-bajja tal-mixquqa dak li nafuha bħala Golden Bay u ddeċidejt li nagħmel naqra sampling.
li biex bażikament nara anki naqra tip ta' microplastics li hemm fil-bajja. Sampling xiġifieri? Mela, sampling li nagħmlu hija qed ħammorru f'partijiet differenti tal-bajja u naraw nużaw dejjem l-istess ammont ta' ramel, ġifieri fil-Kastija jiena użaj dak ngħidulu kwadrat li huwa kaxxa tal-plastik magħmula fil-Kastija mill-pajpijiet u din hija id-daqs tagħha 9 metru b'9 metru fil-każ li qed nużajin, però tista' tvarja fid-daqs. U li għaliex nuża di biex jiena dejjem nissempel fuq l-istess ammont ta' ramel. Issa, bħal fil-fatt li qed taraw fl-istamp hemmhekk. Dik jiena li għamiltu waqbat kelli pala żgħira u bdejt naqbad ir-ramel mill-pala kif tista' taraw hemmhekk u nitfaħħa fl-arbil, dak huwa arbil tal-bennejja ġifieri qed nitkellmu fuq xi ħaġa sempliċi ħafna. Jiena fil-fatt nużaw wieħed ta' tqiq meta mmur jiena għax daqsxejn iżgħar u nkun nista' nieħdu miegħi fil-basket. Dak imbagħad jiena x'għamilt tfajt ir-ramel fl-arbil u r-ramel jibqa' nieżel u l-biċċiet tal-plastics jibqgħu ġo fih. Imbagħad li għamiltu waqbat il-biċċiet tal-plastics minn ġo l-arbil u tfajthom ġo daw il-containers. Infatti, pereżempju din l-ewwel wieħed li għandi hawnhekk dan huwa tip il-plastics li ħadtu eżattament kif tinżel mit-taraġ biex inti tinżel għajn tuffiħa. Skużawni, Golden Bay. Din hija hawnhekk il-plastics li jiena sibt hemmhekk. Imbagħad, ġifieri kif tista' tara mhux ħażin, hawnhekk għandi wkoll qajt mixi iktar lejn nofs u nżilt iktar viċin lejn il-baħar u hawnhekk il-microplastics kif tista' tara żdiedu f'dil parti, hawn ukoll ħafna nerdles, ara kemm hawn nerdles dawn f'dis sample. Se dejjem hawnhekk għaliex jien użajt il-kwadrat biex jien dejjem użajt l-istess ammont ta' ramel, ġifieri jien hawnhekk alla volja għandi numri differenti ta' microplastics, daw ġew issempiljati mill-istess area ta' ramel. Biex inti tikkalkula x'hemm fiġin il-baħar, x'hemm fin-nofs u x'hemm iktar fuq lura. U f'liema żona sibt l-iktar? Issa l-iktar żona li sibt hija dik viċin tal-baħar, dak li ngħidula strand line, jiġifieri inti għandek il-mewġ ġej u l-mewġ dejjem iġorr u sa fix-xifer fejn jasal il-mewġ hawnhekk insibu l-iktar li sibt plastics. Aħna ngħidulu l-strand line. Ġifieri dak kollu kien fwiċċ l-ilma, daħal bil-mewġ u qiegħed hemm. U nitlobkom li jekk tkunu fuq il-bajjiet tagħna u taraw dan it-tip ta' materjali li jitla minn hemm, jekk jogħġobkom jekk tkunu tistgħu tiġbruh ftit u tarmuh għaliex il-baħar ikun tawna lura. Jiġifieri fil-verità ikun isu għalinna isma' dan ma jappartenix ġo fija u allura faċli li wieħed jaqbdu ftit u jarmih kif xieraq fil-verità. Jiena niftakar li s-sajf li għadda kont qiegħda l-Indonezja fil-verità u mal-linja tal-ilma kien hemm qisu is-silġ. U fil-verità kienu bl-għalen tal-ġablo. Tal-polistirin. Jiġifieri da ħafif tkisser sar farka tal-ġablo u nħoloq linja sħiħa mal-bajja kollha qisu għamel is-silġ, għamlet il-borra. U fil-verità meta provajt niġbru jew niġbor xi ftit minnu, tant jeħel ma jdejk li impossibbli kważi tiġbru. Ġifieri noqogħdu attenti anke minn dan it-tip ta' polistirin dal-ġablo li aħna nitfgħu. Anki prodotti li fil-fatt nużaw, hemm ċertu prodotti kosmetiċi għal volja issa biżmien qed jinqataw li għandhom microbeads, pereżempju l-scrubs, hemm minnhom li jkollhom biċċiet tal-plastik ħafna ġo fihom. Però issa ħarġet leġiżlazzjoni fl-Ingilterra ilha ftit li ħarġet li ma jistgħux anki Franza wkoll dawn. Jiġifieri nippruvaw nużaw dawn l-scrubs illi jkunu magħmulin minn affarijiet naturali. Niftakar illi ħafna snin ilu kont iltqajt ma' mistiedna fi programmin tiegħi u kienet ġabit li propju scrub illi il-biċċiet ta' ġo fiha kienu fraktal ġews imkisser. Jiġifieri użat dak biex għamlet din l-iskrab li kellha l-istess effett ta' daw il-boċċaġġ tal-plastik. Jiġifieri meta nkunu qed nixtru prodotti, importanti li nagħtu każ ukoll xi prodotti nkunu qegħdin nixtru. Kienet interessanti ħafna, kif nistgħu innaqsuhom mill-baħar imma daw aħna, Sandra? Ovvjament, importanti huwa jekk aħna naqsu l-użu tal-plastik, ħajkun hemm inqas produzzjoni tal-plastik, u ħajkun hemm inqas ċans ġifieri li daw jiġu fil-baħar. Barra minn hekk, ovvjament, kemm jista' jkun kif semmejt inti jekk aħna naraw xi tal-plastik nixbruha għax din kif għedna dejjem ħadd titkisser biċċiet iżgħar. Ħaġa oħra anki ħwejjeġ, meta naħsluhom daw hemm ċertu microfibers li jispiċċaw laqas iżommhom
il-washing machine fil-fatt għandha filter, dal-qas huwa biżejjed għax jibqgħu għaddejjin. Xorta, kemm ikunu żgħar. Ġifieri il-fatt li naħslu l-ħwejjeġ ta' spiss ukoll qed jikkontribwixxi biex inkomplu. Ġifieri kemm jista' jkun nużaw anke natural fibers. Nixtru ħwejjeġ li jkunu ta' fibri naturali u kemm jista' jkun jekk il-libsa tkun għadha mhix maħmuġa u tista' terġa' tuża flok taħsilha darbtej taħsilha darba tkun diġà qed issalva ammont kbir ta' microplastics milli Tara kemm nistgħu nagħmlu ġifieri. L-aħwa interessanti kienet u vera. Idea tajba illi forsi tkun qed taħli inqas ilma wkoll, jiġifieri r-riżorsi kollha. Qed tara li għamiltu biċċa xogħol Iva ta' ta' veru hemmhekk. x'taħseb? Sabiħa ħafna. X'taħseb Sandra, inti miskina tiegħek għadek ma l-estate. Nofstriq jgħada. Kemm ġiet sabiħa, proset. Mhux xogħli. Jiena kull ma Gura, għaxan jiena u Sandra ma konniex qed inħarsu lejkom, konna qed inħarsu naħa l-oħra. Ħadd marana, ħadd marana. All right, okay. Bravo, Daniel, letta kemm ma tixtaq ta' qalbek. Issa ta' Sandra inkomplu ila Mela. eżatti jekk kif nispiċċaw, però wasal il-moment illi Nikkonkludu Nikkonkludu. l-aħħar ftit minuti. is-sensila kollha fil-verità. Ma nafx, huwa moment dejjem li jkun emozjonali għalija meta nasal fit-tmim ta' sensiela. Kien vjaġġ sabiħ immens. Mija Karlo nixtieq nirringrazzjak tal-li qsam din l-esperjenza miegħi u tal-għajnuna kollha li tajtni nixtieq nirringrazzja l-Sandra u lil Daniel għaliex flimkien mal-mistidna l-oħra professjonali li kellna ma huma taw kontribut kbir u dejjem ġew hawnhekk ippreparati materjal interessanti immens u qattaw ħafna ħin ukoll jiġbru dan il-materjal nista' niggarantilkom jiena għax inkun qed inkellimhom matul il-ġimgħa kollha. Nirringrazzja wkoll lill-kumpaniji illi jemmnu fina u għamlu vale possibbli għaliex mingħajr l-għannuna tagħhom il-programm ma kienx ikun possibbli. Grazzi kbira lil crew ta' Net Television illi għenuni f'kull mument f'dan il-vjaġġ. Mhux lilek biss. Lilek ukoll f'dan il-vjaġġ tagħna. Kienet esperjenza ta' talim għalina tnejn. Iva. U dejjem kienu hemm biex iwiġbu il-mistoqsijiet tagħna. Grazzi lilkom wara kollox, intom it-telespettaturi li segwejtuna għaliex mingħajrkom il-programm xorta ma jkollu l-ebda valur, mhux hekk? Eżatt. Il-telespettaturi għamluh dan il-programm. Ekku, kollha flimkien Grazzi għamilni l-kulħadd. fil-verità. Grazzi, ciao, saħħa.